Sal-ġimgħa d-dieħla mistennija jkunu ppreżentati l-oġġezzjonijiet tal-proposta li jsir referendum biex tkun abolita l-kaċċa fir-rebbija. Dawn l-oġġezzjonijiet se jkunu ppreżentati fil-Qorti Kostituzzjonali. Ħabbret dan il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti permezz ta' stqarrija. Fl-aħħar xhur il-Koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija ġabret l-44,000 firma, aktar minn kemm kien meħtieġ biex jissejjaħ referendum. Dawn il-firem kienu verifikati mill-Kummissjoni Elettorali fl-ewwel ġimgħa ta' Lulju u għalhekk beda jidher aktar possibbli li jsir dan ir-referendum. Iżda jidher li l-Federazzjoni tal-Kaċċaturi temmen li tista' twaqqaf dan ir-referendum milli jsir b'argumenti legali fl-ogħla qorti ta' pajjiżna. Dan anki għaliex eluf kbar ta' firem li ġabret il-Federazzjoni biex ma jsirx referendum fuq dawk li sejħed drittijiet tal-minoranzi m'għandhom ebda bażi legali biex iwaqfu r-referendum kontra l-kaċċa milli jsir. Intant fl-isfond tal-għeluq tal-istaġun tal-kaċċa, l-istqarrija tal-Federazzjoni appellata għal kalma u l-kooperazzjoni mill-membri tagħha. Il-Federazzjoni saħqet fuq il-bżonn li l-membri tagħha japprezzaw ix-xogħol li qed jagħmlu l-uffiċjali u ntqal li l-ħidma tal-Federazzjoni tissokta f'laqat uffiċjali għolja tal-awtorità biex twaqqaf kastigi kollettivi bi proċeduri legali. Dan fl-isfond tal-protest ġudizzjarju ppreżentat fil-qorti kmieni din il-ġimgħa.